L-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona se jkun qed jiltaqa' mal-vittmi ta' abbużi sesswali f'Dar San Giuseppe nhar il-ġimgħa. Kien l-Arċisqof Cremona li sejjaħ lill-vittmi kif kien wiegħed li se jagħmel fl-istqarrija li ħarġet il-Kurja l-għada li ż-żewġ saċerdoti ġew ikkundannati bejniethom 11-il sena ħabs. Dakinhar l-Arċisqof Cremona qal illi l-Knisja f'Malta għal darb'oħra tistqarr is-soba profonda tagħha għal dak li ġara u li se jiltaqa' mal-vittmi. Il-laqgħa se ssir il-ġimgħa fil-11 ta' filgħodu. Kien il-provigarju Anton Guder li informa li l-vittmi bnin il-laqgħa permezz ta' kuntatt illi jagħmel mal-avukat tagħhom Patrick Valentino. Nifmu li l-vittmi se jitolbu spiegazzjoni dwar il-każ tar-raba saċerdot, Father Konrad Ċeberras, li bħalissa qed jgħix l-Italja. Intant 48 sija wara l-Kurja wieġbet il-mistoqsijiet ta' One News dwar dak li qal Monsignor Scicluna fur-response team tal-Kurja. Il-Kurja qalet li d-Djoċesi ta' Malta u Għawdex lestit evalwazzjoni dwar il-proċeduri illi kienu użati minn dan it-tim fl-aħħar 11-il sena. Liema evalwazzjoni ġiet iffurmata f'policy ġdida illi se tiġi ippreżentata lill-Vatikan għall-approvazzjoni tagħha. Il-Kurja ma qablitx ma dak li qal Monsignor Scicluna illi ħadd manduna mill-bidu illi hemm xi ħaġa ħażina. Qalet li mal-ewwel rapporti ta' abbużi fuq minuri, il-persuni involuti tneħħu minn kull responsabilità illi kellhom. Mistoqsix responsabilità se jerfa' l-ex Arċisqof Giuseppe Merċiqa illi taħtu seħħew dawn l-abbużi, il-Kurja rrepetit dak li qal Monsignor Scicluna u ma weġbitx għad-domanda ta' One News.